Biskottin jew buskottin? Biskuttin. Biskottin, all right. Naħseb dil ħatkun l-ewwel waħda li n-nisa jkunu din jitkellmu buskottin jew buskottin. Jiena noqgħod il-Pieta, fuq il-Frantek, għandna l-dajes, l-baħar, qudiem. Jien ħobb l-iktar l-arloġġi l-antiki. Ma sax inti ktjar, ġdadden ix-xieħ. U fl-istess ħin, tara fid-dbatija ta' ħaddieħor u tipprova tagħmel l-ħalmu tiegħek kollu biex tgħin trażżan dik id-dbatija u ġiblu l-fer. Però fl-istess ħin tapprezza il-ftat li ftaħt għajnejk fil-ħodu b'saħħtek tiflaħ tmurla u biċċajna ġurnata minnhom bdejna nagħmlu 4,000 test tal-COVID kull jum. Importanti kienet għax ġejja mill-laqda dinija tas-saħħa l-European Center for Disease Control ġewwa Stokkolma. Minħabba daw riċetti tlift il-ġob. Meta jgħaddi il-waiter bil-bakaljaw, jeliblu l-waiter u kollu jiġi fuq il-qmis tiegħu da. U laqas kellu qmis biex imur lura l-lukanda lura fuq il-coach biex imur lura. Riħata bakkaljaw kollem kien. Kieku nistaw namlu dik il-rewind zaħira u narġaw nħdu bdej xurxin jew nitan. Ekku. Ħadda sabi ħammed. Ekku.